Mill-kważi 453 miljun euro għall-programm ta' xogħol kapitali, il-Gvern ser ikompli l-proġetti mibdija fil-waqt li jibda proġetti ġodda fosthom proġetti fl-Università u l-Emkast, xogħol fil-kumpless sportiv tal-Marsa, xogħol fuq il-faċilitajiet tal-futbol u xogħol fuq il-faċilitajiet tal-water polo f'Birzebbuġa. Ser isir investiment ta' 94.4 miljun euro fil-qasam infrastrutturali u 59 miljun euro ieħor għal ħarsien tal-ambjent. Dwar l-ambjent, il-Gvern qed jalloka aktar minn 70 miljun euro ħalli jsir investiment fl-oqsma tal-ambjent u l-agrikoltura. Il-Gvern ħabbar ukoll li ser ifassal politika nazzjonali dwar l-ambjent, jagħmel is-separazzjoni tal-mepa, iwaqqaf unit tal-immaniġġjar tal-park tal-familja, jevalwa t-taxxa tal-eko kontribuzzjoni u jnaqqas it-taxxa tar-reġistrazzjoni tal-vetturi. Dwar it-turiżmu, l-Ministru tal-Finanzi qal li l-Gvern ser jirrevedi l-Istrateġija Nazzjonali għat-Turiżmu u jżid l-aċċessibilità ta' swieq turistiċi ġodda lejn Malta, speċjalment fix-xhur anqas frekwenti. Se tingħata wkoll spinta lil numru ta' niċeġ ġodda u fis-sena li ġejja ser issir ħidma mal-cruise liners sabiex ikun irkuprat it-telf li kien hemm. Il-Ministru Edward Cicluna ħabbar ukoll li l-Gvern se jżid il-flus lill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu b'aktar minn 4% fuq is-sena li għaddiet. Dwar l-Air Malta, Edward Cicluna qal li l-Gvern ser jgħaddi 15 miljun euro oħra għat-tishih tal-kapital tagħha, imma insista li jrid ir-riżultati u l-management ser jinżamm responsabbli. Dwar għawdex, il-Gvern ser ikun qed jaħdem biex jagħmel yacht marina u cruise liner passenger terminal, jinvesti f'binja ġdida tal-qorti u dar residenzjali ġdida. Dwar l-sports, il-Gvern ser jinvesti f'400,000 euro biex jikber it-turiżmu sportiv lejn pajjiżna fil-waqt li fuq il-kultura fi triqtna lejn Valletta 2018 il-Gvern ser jinvesti fi proġetti ġodda bħal Baroque Ensemble, il-Malta Dance Company, Culture Hub u għajnuna lil banet.